Ħafna Karkariżi jinsabu rrabjati u fl-istess waqt inkwetati ferm għall-iżvilupp li ġie propost biswit il-Bażilika ta' Santa Elena. Dan kif l-aħħar ġranet ħarġet l-aħbar illi palazz antik li jmur lura mijiet ta' snin u li jinsab fil-qalba ta' Birkirkara ser jinbidel f'lukanda moderna ta' erba solari. Iż-żona kollha li taqa' fiż-żona ta' konservazzjoni urbana tal-lokal se tiġi mibnija minn flok parti kbira mill-ġnien ta' dan il-palazz residenzjali li l-entratura tiegħu tagħti fuq triq Santu Rokku. Fi żmien il-ħakma Franċiża u fis-snin ta' wara kien jintuża bħala sptar. U issa qed jiġi propost lukanda li tkun qed tospita ma' 38 kamra flimkien ma' 10 kmamar oħra fil-palazz innifsu. Apparti dan ġie propost ukoll restorant taħt l-art u pixxina fuq il-bejt li tħares direttament lejn il-Bażilika. Din il-binja kienet residenza ta' Vincenzo Borg Braret, patriot Karkariż li finanzja l-istatwa artistika ta' Santa Elena tant għażiża għal Karkariżi. B'reazzjoni għal din l-aħbar ħafna residenti fuq il-medja soċjali insistew li dan l-iżvilupp jaf ikun ta' detriment kbir għal pitturi u l-affreski uniċi li jżejnu s-soqfa tal-palazz minħabba l-użu ta' makkinarju li jintuża l-iskavar. Dan fil-waqt li oħrajn ikkummentaw fuq il-problema ta' konġestjoni ta' traffiku li diġà teżisti fl-inħawi. Oħrajn saħqu li d-diżinn tal-proġett jistona ferm mal-binjiet u l-istil arkitettoniku tal-pjazza u l-inħawi li huma l-qalba tar-raħal ta' Birkirkara. Net News żar din il-lokalità u staqsa lir-residenti x'jaħsbu fuq dan il-proġett. Għaddejjaqni xi. Mhux xorta, mhux kullhom kien tiela jitla' ugel. Almenu ma naqbelx jinta, jiena kif inhu aħjar, jiena ma naqbelx. Jiena rridu kif inhu. Ma niċċettax jien, ma naqbelx. Ma naqbilx, waħda ħabba knisja. Fil-opinjoni tiegħi. Issa wara tiġi levanda. Din il-kontroversja ddominat il-medja soċjali u l-gazzetti lokali. Tantu hekk li tkellmu diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista li ħarġu kontra dan il-proġett massiċ. Dan fil-waqt li esprimew ruhom deputati laburisti fosthom il-Ministru Clayton Bartolo li saħaq li ma jaqbilx ma dan il-proġett. B'diversi nies jisħu li l-kumment ta' Bartolo wasal għaliex qiegħed jibża li jitlef xi vot mid-distrett li joħroġ fuqu. B'reazzjoni għal dak li qal il-Ministru Bartolo s-Sindku Laburista tal-Gżira Konrad Borg Manxe, kritika nuqqas ta' konsistenza ta' gvern tal-Labor għaliex fejn iridu fejn jaqblilhom huma joħorġu wonqu mar-residenti tal-lokal tantu hekk li lilu ħallew waħdu.